Sal-aħħar tas-sena ser ikun tlesta x-xogħol tar-restawr fuq is-sur ta' San Ġwan u l-bib barokk li jfirdu l-belt kospikwa mill-Fgura. Dan ix-xogħol li qed isir b'investiment ta' €900,000 huwa parti minn proġett akbar ta' konservazzjoni ta' parti sostanzjali tal-Cotonera Lines. Il-perit inkarigata minn dan il-proġett Ivana Farrugia spjegat l-interventi li saru f'dan il-proġett. L-interventi tal-restaw kienu prinċipalment iddettati minn natura dajfa tal-ġebla. Probabbli ġebla nqatet mill-madwar għax l-ħsara li sibna u ħsara li sib ħafna bin istoriku tal-Cotonera u tikkonsisti fl-wiċċ tal-ġebla jibda letteralment ifaqqaf flili. Kieku kellna fil-fatt nibdlu kull ġebla li kienet tesibixxi tibda ħsara konna nispiċċaw b'sur ġdid. Allura biex nsibu bilanċ anke għal-valur storiku kien hemm xi wuċuħ li irbatnihom lura ħalli jekk ikonna indikazzjoni ta' fejn kien il-wiċċ oriġinali, l-oħrajn neħejnihom. Żiedet tajt ukoll li waqt li saru x-xogħlijiet ġew innutati marki tal-balal sparati mill-Maltin u li jmorru lura għaż-żmien tal-iżbark tal-Franċiżi. Wara ħsarat ikkawżati mill-maltempati tax-xitwa tas-sena l-oħra, ix-xogħol ġie estiż ukoll biex ikopri l-pjattaforma li tinsab fuq is-sur li hija s-saqaf tal-Każamatti li jinsabu tul triq San Ġwan Tuxa. Waqt żjara lix-xogħlijiet, il-Ministru responsabbli mill-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici qal li permezz ta' din il-ħidma tiġi mwettqa wkoll wegħda elettorali. Qal ukoll li l-Gvern mhux ser jieqaf milli jkompli jibni fuq l-impenn tiegħu lejn il-wirt kulturali għaliex b'dan il-mod qed jissalvagwardja l-wirt patrimonjali ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ċivelli li kienet ukoll is-Sindku ta' Bormla faħret dan ix-xogħol u l-investiment li qed jitwettaq biex il-wirt nazzjonali jibqa' preservat. Min-naħa tiegħu iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Cotonera Glenn Bedingfield qal li l-istrateġija l-Cotonera titwettaq u anke tilħaq il-lokalitajiet li jmissu ma' 3 bliet. Aħna rridu wkoll reġenerazzjoni tal-Cotonera għan-nies u għalhekk qed naraw kif diġà bdejna nistudjaw kif nistgħu nużaw aħjar dawn l-ispazji kbar li għandna. Cotonera għandha fost l-akbar spazji miftuħa li hawn f'Malta. Ħafna jkunu sorpriżi b'dan, però dan l-ispazju qiegħed hemm u issa rridu naraw kif nużaw aħjar għan-nies ħalli l-Cotonera għadha tkun aħjar millum. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll is-Sindku tal-Fgura Pier Dalli.